Il-festa ta' Santa Marija hija festa mistennija minn ħafna. Festa sinonima ma' shutdowns fejn għal-ġimgħa sħiħa bosta ħaddiema jaqtaw ftit mir-rutina ta' kuljum u min imur xi btala min jerħila lejn il-gżira Wċija jew inkella jgawdu ftit ħin ta' mistrieħ fuq xi bajja. Oħrajn ifakru l-festa ta' Santa Marija billi jattendu għal-marċi tradizzjonali ta' din il-festa. 7 parroċċi, il-Mosta, il-Gudja, Ħalaxa, l-Imqabba, il-Qrendi, Ħattart u r-Raba Tgħawdex ifakru tluħ tal-Madonna fis-sema. ċelebrazzjonijiet li kienu fil-qofol tagħhom minn lejlet il-festa, b'ħafna spettakli ta' nar fosthom fl-Imqabba. One News żar il-marċi tradizzjonali tal-Mosta u l-Gudja. Għal-Mostin, din is-sena l-Festa ta' Santa Marija hija ċelebrazzjoni doppja kif fil-bidu ta' dan ix-xahar minn Knisja Arċipretali għoliet tat-titlu ta' Bażilika Minuri taħt il-Papa Franċisku. Fil-Mosta tkellimna ma' uħud mill-persuni li attendew għall-marċ. Spikka l-briju fost dawk li l-Festa ta' Santa Marija ikunu qegħdin jistennewha wara tant preparamenti. Niġi kull sena hawnhekk, for the last 20 years niġew il-festa. Artijaj u dajem topqa. Namlu festa kbira l-Madonna, waħda mill-ikbar festi ġewwa Malta. Da jikkonferma n-nies li jiġu hawnhekk. Festa kbira, festa sabiħa, issa bi-Knisja Bażilika wkoll. Għandna xiex nifirħu l-Mostin illum, iktar minn qatt qabel. Il-festa tal-Mosta, festa unika, soċjetajiet maqudin, pika min jagħmel l-aħjar. Imma m'hemmx mibeda ta' xejn. Dejjem tikber u issa tistana festa kbira x'Bażilika. U dan kollox għall-padruna tagħna li aħna naħdmu sena nistinkaw għall-festa tagħha u għalija. Huwa onura lina l-Mostin illi saret Bażilika kienna inna nistennewha illi ssir Bażilika u fl-aħħar il-Papa oġlu li jagħtina t-titlu ta' Bażilika Minuri. Huwa gossu pjaċira lina l-Mostin naħseb dis-sena niċċelebraw aktar bi kbir. Ovvjament festa kbira, nirringrazzja wkoll il-banet kollha u l-soċjetà piroteknika, mistax tawwissu l-soċjetà piroteknika Santa Marija għax-xogħwiet illi tellaw. Naħseb illi l-Mostin għandhom jingħaqdu f'din il-festa kbira din is-sena, ovvjament nittama li l-qudiem ikomplu jingħaqdu. Il-briju ma naqas ukoll fil-Gudja. Briju li jkompli jixet id-devozzjoni li għadha tat-tigra lejha din il-festa sena wara sena. Dilettanti tal-festa fil-Gudja tkellmu magħna kif din is-sena kellhom qalbhom imtertqa li mhux se jiċċelebraw il-festa bħas-soltu minħabba t-temp. Hekk kif sa lejlet il-festa mal-tempata ta' ftit ħin ħakmet postijiet diversi fil-Gżejjer Maltin. Aħna l-bandissi festa ta' Santa Marija dejjem tfisser daq. Filgħodu, fl-għaxija, iktar xogħol, iktar banet, iktar xogħol matul il-ġimgħa, rehearsals, ġifieri ma nistgħux ngħidu li ħanuħdu vakanza bħal nies oħra. Fimni nkunu inna sena nippreparaw għall-festa u ħasra kemm iż-żewġ każini li bħal-bieraħ ikonna programm li bħal-speċa ma nagħmluhx wakka ħabba n-nar tal-art, ħabba l-armar, ħabba kollox. Tinkwita dejjem ħaġa xi tara l-Maltemp dak il-Maltemp, speċjalment aħna li għandna l-pjanċir tagħna kollu tal-kewba. Fimt magħmul għasħana mhux għax-xita, imma ħadna l-professjoni tagħna u għattajnieh bil-plastik u kollox, fimt? Ifhem, il-festa hija xi ħaġa li dilettanti li naħdmu għaliha s-sena kollha, ġifieri xi ħaġa li nkunu looking forward u ninsew biex ngħidu hekk il-problemi kollha li konna biex naħdmu għal ġimgħa tal-festa. Ovvjament bħal kull dilettant naħdmu ħafna mbagħad nkunu fil-ġimgħa tal-festa nkunu proud bix-xogħol kollu nkunu ħejjejna ovvjament, speċjalment dik l-affarijiet imorru tajjeb. Il-qofol ta' dawn il-festi intlaħaq fil-għaxija fejn is-7 parroċċi ħarġu l-istatwa ta' Santa Marija għal purċissjoni tradizzjonali. Sabiex nhar il-Ħadd, ħaddingli l-Imġar u ż-Żebbu Ċgħawdex ifakru wkoll il-festa ta' Santa Marija li tradizzjonalment jiċċelebraw il-festa ħadd wara l-15 ta' Awwissu.